Magħrufa min huma l-40 persuna ħafna minnhom żgħażagħ li mietu fin-nirien f'resort fi Crans-Montana fil-bidu tas-sena l-ġdida. Il-Pulizija Svizzera identifikat il-katavri kollha. L-identifikazzjoni tal-mejta ħadet kważi 5 ijiem. Ġranet ta' agonija l-ġenituri tal-vittmi li minn dik il-lejla traġika ħadd aktar ma sema' b'aħbarhom. L-iżgħar vittmi huma tfajla Svizzera u żagħżugħ Franċiż, it-tnejn ta' 14-il sena. L-ikbar vittma kellha 39 sena, 15-il persuna li mietu kellhom taħt 18-il sena. Il-Pulizija Svizzera żvelat l-etajiet u n-nazzjonalitajiet tal-vittmi, iżda mhux l-ismijiet, b'rispett tal-qraba tagħhom. Xi ġenituri iżda għażlu li jfakru l-memorja ta' wliedhom li tilfuhom f'din it-traġedja b'kitbiet fuq il-mezzi soċjali. Fosthom Arthur Brodard li kellu 16-il sena, vittma oħra hi Charlotte Niddam ta' 15-il sena u li kienet tmur l-iskola fir-Renju Unit. Is-sitt vittmi Taljani fi Crans-Montana kellhom kollha 16-il sena: Achille Barozzi, Chiara Costanzo, Giovanni Tamburi, Emanuele Galeppini, Riccardo Minghetti u Sofia Prosperi. It-traġedja fl-Iżvizzera ħalliet 119-il persuna feruta. Il-biċċa l-kbira sofrew ħruq sever. 6 feruti tant għandhom ħruq gravi li qatt iridu jiġu identifikati. Sissa minn investigazzjoni preliminari li saret jidher li l-post ħannar minn sparklers li tqedu mal-fliexken tax-xampanja u li nżammu qrib wisq tas-soqfa. Brabta mal-każ għaddejja investigazzjoni kriminali fil-konfront ta' Jacques u Jessica Moretti, il-koppja Franċiża li tmexxi l-istabbiliment li qabad Le Constellation. Is-sidien tal-bar huma sospettati li b'negliġenza waslu għal qtil għal ikkaġunar ta' ġrieħi u għan-nirien infushom. L-investigaturi fost l-oħrajn qatt iridu jistabbilixxu jekk is-soqfa tal-La Constellation kienux magħmula kif suppost. Ta' min jistabbilixxi wkoll kif fil-bar kien hemm persuni ta' 14-il sena meta l-età tal-konsum tax-xorb fl-Iżvizzera hi minn 16-il sena l fuq.